Min-nhar it-tnejn li ġej l-Istazzjon 1 ser jibda l-iskeda ġdida tal-ħarifa, skeda li bħal kull sena tkun impenjattiva u mibnija fuq programmi ġodda ta' interess u wħud mill-aktar programmi stabiliti u popolari mat-telespettaturi. Il-ċermen ta' One, Jason Micallef, spjega kif li t-tella skeda bħal din f'dan iż-żmien tal-pandemija hija sfida kbira. Madankollu t-telespettaturi leali ta' One ser ikunu jistgħu jgawdu numru sabiħ ta' programmi u drammi ta' kwalità u li joqtu l-gusti ta' kulħadd. Skeda li fl-opinjoni tiegħi insostni li hija waħda ta' kontinwità u kwalità. Naturalment fiċ-ċirkostanzi li qed ngħixu bħalissa, imma skeda li se tkun qed iżżomm kumpanija kbira lil familji Maltin u Għawċin kollha li huma dejjem lestiem leali għall-istazzjonijiet One. Wejna Kulina minn filgħodu, Alfred Zamit wara nofsinhar u Karl Stanjo Navarra u Owen Bonnici fil-għaxijiet ser jerġgħu jkunu magħna bil-programmi popolari tagħhom Espresso, Calamita, Pjazza u Prime Time kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa. Ser ikun qed jibda jixxandar programm dibattitu ma' Manuel Micallef fil-programm Dirett u jżommu l-appuntament mill-ġdid kull nhar ta' ħamis Clara Juice, Paulina Juice u Clara Juice Ordway, it-tliet nisa ta' il-sin in-nisa. Ser jirritorna mill-ġdid il-programm popolari Paperscan bi preżentazzjoni ġdida ta' Charlon Guder. Pas-soltu dan il-programm se jkun qed janalizza l-gazzetti tal-ħadd. Se jibda jixxandar ukoll programm ġdid li jiddiskuti temi kurrenti bl-isem ta' Follow-up bi preżentazzjoni ta' Rebecca Buttigieg. Id-dram popolari Division 7 ukoll ser ikun qed jirritorna għal staġun ieħor fuq is-sett tat-televiżjoni bi-storja iżjed interessanti aktar minn qatt qabel. Il-programm ta' satira minn imissu ukoll ser jerġa' jkun mat-telespettaturi kull nhar ta' ġimgħa fil-għaxija. Hawnhekk it-telespettaturi mistennija jkollhom serata mimlija daħq. Dan fil-waqt li ser ikun qed jixxandar dokumentarju storiku bl-isem ta' Mija li ser jiġbor fih id-dettalji tal-mixja tal-Partit Laburista tul il-100 sena ta' storja.